Minn inkjesta rigward iż-żewġt t-tfal Ġermaniżi li nħarġu minn pajjiżha minn social workers barranin, irriżulta li l-Aġenzija Appoġġ m'għandix iġorr il-ħtija għal dan il-każ. Il-każ imur lura l-Ġunju ta' din is-sena meta tliet tfal irrappurtati nieqsa fil-Ġermanja nstabu f'għandiex. Dawn it-tliet tfal bdew jinżammu taħt il-kura tal-Appoġġ, iżda kienu nħarġu minn Malta minn social workers Ġermaniżi mingħajr l-għarfien tal-Aġenzija. L-imħallef Filip Xiberras li jmexxa l-inkjesta qal li ma jsibx li l-Aġenzija u l-ħaddiema tagħha ħatja b'negliġenza jew inkella ksur ta' proċeduri li jipproteġu l-minuri. Meta l-Ministru għall-Familja u s-Solidarjetà Soċjali Michael Farrugia kien mistoqsi dwar dan, qal li din l-inkjesta tikkonferma dak li kien intqal mill-Gvern u mill-Appoġġ. Fil-fatt l-imħallef Xiberras qal li social workers Ġermaniżi kienu arroganti u mhux etiċi fix-xogħol tagħhom. Dan minħabba li avżaw permezz email li tfal qegħdin il-Ġermanja wara li waslu f'pajjiżhom. Fost rakkomandazzjonijiet li għamel l-imħallef Emeritus Xiberras hemm dawk dwar ir-riżorsi umani. U wkoll bħala gvern sa nkunu qegħdin naraw illi jkun hemm ir-riżorsi umani adekwati biex fuq periodu ta' żmien inkunu nistgħu kemm jista' jkun nittakiljaw problemi li jinqalgħu minn żmien għal żmien. Li sfortunatament irrid ngħid illi qegħdin jiżdiedu u mhux jonqsu ta' ċirkostanzi ta' familji li jiġu affaċċjati b'diversi problemi. Intant il-Gvern għandu lan li każ bħal dan ma jerġax jiġri. Imma wkoll hemm numru ta' rekomandazzjonijiet li qed jiġu evalwati minn dipartimenti differenti tal-Gvern ħalli kemm huwa possibbli nagħlqu it-toqob fis-sistemi li għandna. Fir-rapport tal-inkjesta kien irrakkomandat ukoll lill awtoritajiet tal-ajruport kif ukoll l-Aġenziji tal-Baħar u Transport Malta sabiex ikunu avżati meta jkun hemm care order. Dan sabiex ikunu miżmuwa dokumenti timbarkazzjoni.